6,000 euro f'kumpens ingħataw lir-raġel li qed jiġi akkużat bit-traffikar ta' droga wara li l-Primawla tal-Qorti Ċivili ddeċidiet li qiegħed jinkiser id-dritt fundamentali tal-bniedem hekk kif il-każ qiegħed jieħu żmien twil biex jinstema'. Il-qorti talbet ukoll li l-akkużat jingħata 10 euro oħra kuljum sakemm l-Avukat Ġenerali jippreżenta l-att ta' akkuża jew jiddikjara li l-każ għandu jinstema' u jiġi deċiż mill-Qorti tal-Maġistrati. Fl-2005 ir-raġel kien akkużat b'assoċjazzjoni ta' impurtar u traffikar tal-eroina li għalihom wieġeb mhux ħati. Huwa fetaħ rikors kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali wara li ma nqatet l-ebda sentenza wara 55 seduta ta' kompilazzjoni ta' evidenza kontrih. Matul il-55 seduta l-prosekuzzjoni semat biss 7 xhieda. L-imħallef Anthony Ellul saħaq li l-każ ma kienx kumpless li jirrikjedi 55 seduta u għalhekk dan id-dewmien kien inaċċettabbli. Ir-raġel ġie ppreżentat quddiem il-qorti mill-avukati Veronique Dalli, Franco De Bono u Marion Camilleri. It-tnejn bdiet tinstema' t-talba tal-kap eżekuttiv tal-Fantasy Tours Carla Zoppardi għall-likwidazzjoni tal-kumpanija Fantasy Tours. Dan wara li ġew ikkanċellati qatt ta' vaganzi u l-kumpanija għandha ħafna dejn finanzjarju. Waqt din is-seduta l-imħallef Joseph Zamit McKean laqat talba tal-avukat li qed jirrappreżenta lil Fantasy Tours biex jagħtih aktar żmien biex jippreżenta l-kontijiet awditjati li juru kif il-kumpanija ħallit l-operat tagħha. Huwa tal il-kumpanija xarej żmien biex tippreżenta l-kontijiet awditjati tal-2012 u xahar ċans biex tippreżenta l-kontijiet ta' din is-sena. L-imħallef qal li l-qorti trid provi ġibli tal-qagħda finanzjarja tal-kumpanija. Kienet il-Golden Travel fisem Fantasy Tours li għamlet it-talba tal-likwidazzjoni. L-imħallef Zamit McKean qal il-qorti se tisma' lil kap eżekuttiv tal-kumpanija, uffiċjali tal-kumpanija u investigaturi tal-pulizija. F'żewġ protesti ġudizzjarji 253 klient qed jitolbu lura l-flus li ħallsu għal vaganzi li ġew kanċellati mill-kumpanija stess. Il-Bank of Valletta wkoll ppreżentat protest ġudizzjarju kontra l-kumpanija. Raġel li ngħata ħelsien mill-arrest taħt is-superviżjoni ta' uffiċjal għal probation dan wara li kien akkużat li attakka pulizija. Jeffrey Kassar ta' 29 sena mar jiffirma l-asta tal-mosta u kien hemmhekk li attakka l-pulizija. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata l ħelsien mill-arrest minħabba li diġà kellu ordni ta' probation u sentenza sospiża. Minn barra li tpoġġa taħt probation l-akkużat ingħata ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 200 euro u garanzija personali ta' 1500 euro.